Għal jum ieħor, il-Linja Nazzjonali tal-Ajru kienet kostretta tikri ajruplani antiki sabiex laħħaq mal-iskeda ippakjata li ħolom biha il-Ministru Konrad Mizzi. Dan hekk kif l-Air Malta qed topera aktar titjiriet b'ajruplan mikrija li llum huma antiki. L-ajruplan Smartlinks li nġib Malta mill-Estonja intuża għat-titjira tal-Air Malta lejn Hamburg, it-titjira lejn l-ajruport Orly f'Pariġi kif ukoll it-titjira ta' filgħaxija lejn Katania. Dan l-ajruplan Smartlinks ilu jtir kważi 16-il sena. Is-sitwazzjoni kurrenti fil-Linja Nazzjonali tal-Ajru qed tkun waħda deskritta bħala tedjanti ferm għal bosta passiġġieri li sfortunatament qed jispiċċaw jesperjenzaw dowmin kważi b'mod regolari. It-tnejn pereżempju kellna każ ta' 9 sigħat stennija għal persuni li qabdu t-titjira tal-Air Malta minn Katania għal Malta. Fi żviluppi oħra, il-Ministru Konrad Mizzi din il-ġimgħa kkonferma li l-finanzi tal-kumpanija li tant ftaħar bihom għadhom mhumiex pubbliċi. Xi ħaġa li qajmet suspetti fost nies li ilhom snin twal jaħdmu f'din l-industrija.